Permezz tal-budget li tħabbar f'Ottubru li għadda minn Jannar tas-sena li se nibdew dalwaqt se jissaħħu bosta miżuri soċjali għamlet lista ta' dawn il-miżuri il-Gazzetta Kulħadd minn informazzjoni miksuba mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal. Fost il-miżuri hemm iż-żieda 15 euro fil-ġimgħa għal pensjonanti li tfisser żieda 780 euro f'sena. Dan filwaqt li l-pensjoni tar-romol mhux se tibqa' taxxabbli għal dawk li jkunu għadhom malqux il-61 sena. Miżura oħra hi li 7,000 persuna se jkollhom żieda fil-pensjoni biex tiġi aġġustata biex tkun l-istess bħal tal-konjiġi tagħhom meta jiġu nieqsa. 53,000 pensjonant li rtiraw wara l-2008 se jgawdu mill-proċess li l-bonus tal-uli tal-ħajja jitħallas sħiħ. Mis-sena d-dieħla wkoll l-inċentiv għal min jibqa' jaħdem flok jieħu l-pensjoni kontributorja se jissaħħaħ bżieda addizzjonali ta' 1.5% kull sena. Dawk fuq l-assistenzi soċjali se jkomplu jieħdu iż-żieda tal-uli tal-ħajja sħiħa flok 2/3 fi proċess li nbeda is-sena l-oħra. Mill-2024 ukoll se jkun hemm żieda ta' 10 euro għal 50 euro fil-ġimgħa fl-assistenza għal persuni li jkunu fuq programm ta' riabilitazzjoni. Se jsir twessieħ tat-test tal-mezzi għal benefiċjarji tal-assistenza għal mart meta jirtu proprjetà jew flejjes waqt li l-allowance miżjuda għal carer u l-allowance għal carer ukoll se jkunu qed jiżdiedu bil-kola sieħa. L-assistenza miżjuda għal diżabilità severa bis-saħħa taż-żieda fil-paga minima nazzjonali se tiżdied għal aktar minn 192 euro fil-ġimgħa. Se jitlu fis-seħħ ukoll rati ogħla fil-benefiċċju tal-qatt li se jiġi riformat biex ir-rati jkunu aktar relatati mas-salarju qiegħ li l-persuna ikollha qabel titlef l-impjieg tagħha. Il-kriterji ta' kreditu ta' kontribuzzjonijiet tas sigurtà soċjali se jitwessu biex ġenituri li l-ewwel bnew familja u wara daħlu fid-dinja tax-xogħol ikunu wkoll intitolati għal dawn il-krediti ta' trobbija minħabba li sallum mhumiex. Se jiġi introdott ukoll il-kunċett ta' invalidità parzjali kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali billi persuni li jkunu ilhom aktar minn 6 xhur fuq il-benefiċċju tal-mart u ma jkunux intitolati għal pensjoni tal-invalidità se jibdew jieħdu rati ogħla ugwali għal din tal-aħħar sakemm jibqgħu bla wafqien fuq il-benefiċċju tal-mart.